Konferma li l-arrestat li tawara nofsina kien marbut mal-qtil doppju fit triq Locker f'Taslima. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa konferma li r-raġel arrestat minn residenza fit triq San Franġisk fil-Floriana huwa suspettat fil-qtil doppju ta' Chris Pandolfino u Ivor Maciejowski, għalkemm ma riċi konferma l-identità tar-raġel. Il-kummissarju qal li r-raġel arrestat kien waqaf imur jiffirma f'lasta tal-pulizija kif kien mistenni minnu e kif instabet il-vettura li kienet intużat biex l-aggressuri ħarbu minn Taslima. Angelo Gaffa spjega li fid-delitt tat-tlieta kienu sparati 6 tiri. 6 tiri ta' pistola 9 mm. Maciejowski kellu tir ġomoħu, fi waqt li s-sur Pandolfino kellu 4 tiri, 2 f'sidru, 1 fon u 1 frasu. U jidher allura li kien hemm tir li ma laqat il-ħadd minnhom. Huwa kkonferma wkoll il-vettura nstabet f'parkeġġ ta' kumpanija ta' Rirmunkar fi Gwardamangia u mhux fil-parkeġġ tal-Isptar San Luqa kif ir-rapport tal-istazzjon tal-Istat. Nhar il-ġimgħa 21 ta' Wissu għal ħabta tal-10 esquarta filgħaxija nstabet il-vettura Tiguan, Volkswagen Tiguan li nstabet ipparkjata ġewwa il-parkeġġ tal-RMF ġewwa Gwardamangia. Fil-vettura nstabu xi ħwejjeġ affarijiet li ttieħdu mir-residenza tal-vittmi, pjanċi li l-vettura kellha dakinhar tad-delitt, kif ukoll żewġ repliki ta' armi tan-nar AK-47 u Thompson. Sa dan it-tant, iż-żewġ persuni l-oħra involuti fil-qtil, kif ukoll ir-raba' persuna li allegatament saqet l-SUV misruqa biex ħarbu mill-post, għadhom mhux miżmuma mill-Pulizija. Fi kliem il-Kummissarju tal-Pulizija s'issa dan id-delitt doppju qed jitqies bħala każ marbut ma' serqa. F'dan l-istadju għadu qed jiġi stabbilit x'seta' nstara minn fuq il-post, però potenzjalment jidher li nsera deb minn fuq iż-żewġ vittmi. U allura il-Pulizija sal-lum qiegħda tqis dan il-każ bħala każ relatat ma' serqa. Madankollu sorsi qrib l-investigaturi qed jibqgħu jinsistu ma' Net News li s-serqa kienet sekondarja. Bil-veru motiv wara dak li seħ il-ġimgħa li għaddiet kien delitt pjanat sal-inqas dettall. Esperti forensiċi qed jinsistu li l-ħin kemm damu ġewwa l-aggressuri u l-fatt li huma baqgħu jistennew li l-Pandolfino jidħol lura d-dar juru biċ-ċar li l-aggressuri daħlu speċifikament biex joqtlu u mhux biex jisirqu. Għalkemm sa dan il-punt skont is-sorsi tagħna, il-Kummissarju bil-fors irid jimxi fuq it-teżi ta' serqa minħabba raġunijiet ovji, mingħajr ma speċifikaw x'kienu dawn ir-raġunijiet. Kieku vera l-aggressuri riedu jisirqu kienu jieħdu oġġetti mid-dar li huma ta' valuroli. Minha l-oħra kif ikkonfermajna fl-aħħar jiem fuq ġewwa ma kien hemm l-ebda taqlib. Bit-tliet irġiel idumu biss 4 minuti sakemm qatlu l-Pandolfino u l-Maciejowski biex mal-ewwel ħarbu mill-post bil-vettura ta' tip Volkswagen.